Il-kumpanija Farsens irreġistrat riżultati pożittivi u titjib għall-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Il-Bord tad-Diretturi nnota li minkejja l-miżuri tal-pandemija matul dan il-perjodu, il-Gvern ħares il-postijiet tax-xogħol u sostenta l-ekonomija b'restrizzjonijiet inqas riġidi. Dan il-fatt flimkien ma' ritorn gradwali tat-turisti fost oħrajn għen mhux ftit it-titjib tal-qagħda finanzjarja ta' kumpanija ewlenija f'Malta. Skont riżultati li ppubblika l-grupp għall-ewwel 6 xhur tas-sena, ġie reġistrat dħul ta' 41 miljun u 600 elf euro, żieda ta' 13% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Dan kien rifless ukoll fil-profitti qabel it-taxxa tal-kumpanija għal dan il-perjodu li kien ta' 5 miljun u 200 elf euro, żieda sostanzjali fuq il-miljun u 600 elf euro irreġistrat fl-ewwel 6 xhur tas-sena l-oħra. Bħalissa l-grupp għaddej b'investiment fl-operat tiegħu fosthom f'restawr tal-Birrerija l-Antika bħala parti minn proġett akbar li mistenni jibda jinfetaħ gradwalment mis-sena d-dieħla. Il-kap eżekuttiv tal-grupp Norman Aquilina saħaq kif issa kemm l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika flimkien man-negozji jinsabu f'qagħda aħjar sabiex jilqgħu għall-effetti tal-pandemija, filwaqt li huwa importanti li kulħadd jibqa' viġilanti. Iċ-Chairman ta' Farsens Luis Farrugia jinstab ottimist flimkien mal-bord għal ġejjieni sakemm is-suq tal-ikel u x-xorb ikompli jirkupra għal livelli ta' qabel il-pandemija.